Stħarriġ mill-Organizzazzjoni għall-Iżvilupp Ekonomiku l-OECD dwar il-litterizmu finanzjarju f'Malta wera li 95% tal-Maltin jieħdu deċiżjoni huma dwar flushom. Iżda mhux l-istess jista' jingħad għaż-żgħażagħ Maltin, 67% ta' dawk li għandhom bejn 18 u 19 sena u 47% ta' dawk bejn l-20 u 29 sena iħallu lil ħaddieħor jiddeċiedi għalihom. Ir-riċerka ppreżentata waqt Business Breakfast f'Lukanda f'Ħattart turi wkoll li wieħed minn kull tlieta m'għandhom l-ebda pjan dwar kif jieħdu ħsieb flushom. L-istħarriġ ikkonferma wkoll li l-Maltin iħobbu jfadlu iżda iħallu flushom f'kontijiet li ftit li xejn qed irendulhom. Il-konsulent fil-Ministeru David Spiteri Ginger tkellem dwar il-ħidma li qed issir biex tiġi implementata l-istrateġija li tfasslet is-sena li għaddiet biex il-ħaddiema jaħsbu jippjanaw ir-riżorsi finanzjarji tagħhom għal meta jirtiraw. Qegħdin nagħmlu numru ta' inizjattivi. Din hija proċess ta' edukazzjoni u kultura biex ngħidlek. U għaldaqstant qegħdin nittargetjaw kampanja li se tkun ta' sentej li se tiġi indirizzata lejn oqsma differenti tas-soċjetà, nisa single mothers, nies divorzjati, min jaħdem għar-rasu, eċċetera. L-istħarriġ wera wkoll li 45% tal-Maltin m'għandhomx pjan għal meta jirtiraw, filwaqt li 11% mhumiex konfidenti dwar kif qed iħejju għal meta jirtiraw. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li l-Gvern irid jippjana l-ġenerazzjonijiet futuri fejn jitlu l-pensjonijiet u jinsab impenjat li jimplementa bisħieħ l-istrateġija tal-irtirar u l-kapaċità finanzjarja. Kif wieħed għandu jippjana għall-irtirar tiegħu. F'sens li wieħed għal meta jirtira ikollu biżejjed introjtu biex jgħix ħajja diċenti. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Familja Mark Musu qal li l-Gvern se jixtar sew l-informazzjoni li ħarġet mir-riċerka biex jara x'passi jistgħu jittieħdu biex titkattar il-ħila finanzjarja.